Net News jista' jiżvela li priġunier ieħor prova jieħu ħajtu bidejh fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Sorsi li tkellmu magħna qalulna li l-priġunier li l-identità tiegħu għadha mhix magħrufa kien jinsab f'dormitorju wieħed meta seħħ l-attentat ta' suwiċidju. Jidher li l-priġunier minflok ingħata l-għajnuna meħtieġa mit-tmexxija tal-ħabs intefa' fis-sitt livell f'kamra tal-iżolament u kienu propju il-priġunieri stess li waqfu dan l-attentat ta' suwiċidju milli jkompli jsir. Hawnhekk fejn il-priġunieri tiegħek l-isptar Mater Dei għall-kura fejn bħalissa qed jissielet għal ħajtu fit-taqsima tal-kura intensiva. Dan l-attentat ta' suwiċidju huwa t-tieni wieħed taħt it-tmexxija tad-direttur tal-ħabs attwali Chris Sigersma. Bil-priġunier Keith Gravina ta' 42 sena ikun l-ewwel vittma u jitlef ħajtu 5 xhur wara l-attentat. U dan apparti li ta' Sigersma kien hemm it-tieni vittma Jess Montgat. Sigersma idum ma' 3 xhur jaħbi dak li issa nafu li waqtil, meta hu kien qed jaħbi dan il-każ bħala sempliċiment inċident sfortunat. Bil-medja tikxef il-gidba ta' Sigersma u tiżvela li dan kien qtil. Is-saga tal-imwiet fil-ħabs ilha għaddejja snin bit-tmexxija ta' Alex Dalli tħalli mal-14 il-priġunier mejjed fi 3 snin biss. Kollha fil-faċilità ta' Kordin bejn l-2018 u l-2021. Sigersma li kien l-ewwel Welfare Commissioner għall-ħabs taħt id-direttur ta' dak iż-żmien Alex Dalli. Minkejja l-esperjenza li għandu fis-settur tas-saħħa mentali, f'sena ta' tmexxija ta' Sigersma provaw wettqu suwiċidju żewġ priġunieri. Net News ilu għal dawn l-aħħar xhur jiżvela informazzjoni minn ġewwa l-ħabs dwar is-sitwazzjoni tal-biki li l-priġunieri qed jgħixu fiha. Biġrieden jiġru qalb il-priġunieri ħimieġ li ilu jinġema l-ġimgħat jekk mhux xhur sħaħ, dranaġġ għaddej minn nofs iċ-ċelel, nuqqas ta' ventilazzjoni u nuqqas ta' privatezza u nuqqas kbir ta' spazju. U kull nuqqas ieħor li tista' timmaġina.